L-investigazzjoni brabta mal-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia qed jisvelaw stampa ta' intħil politiku qawwi illi lan tiegħu jidher illi kien biex ixekkel l-investigazzjoni u jrewwaħ il-ħtija il-bogħod minn persuni qrib il-Gvern Malti. Exo Snow Reporters Without Borders dwar is-sitwazzjoni f'pajjiżna wara illi Malta niżlet 4 postijiet oħra fl-indiċi tal-libertà tal-istampa għal-2020. Tnaqqis ta' 34 post fl-aħħar 3 snin biss sabiex il-gvern ta' Roberta Bela issa jinsab fil-81 post wara pajjiżi bħall-Afrika t'isfel, il-Ghana, il-Ġamajka, Hong Kong u l-Botswana, pożizzjoni meqjusa bħala waħda problematika. Fir-rapport ġie spjegat illi l-inkjesta pubblika dwar l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia bdiet biss sentejn wara l-qtil makabru u wara pressjoni qawwija fuq il-Gvern Laburista mill-Assembleja Parlamentari tal-Kunsill tal-Ewropa, mill-laqdiet tas-soċjetà ċivili u mill-Oppożizzjoni Nazzjonalista. Wara ġimgħat ta' protesti fil-qalba tal-Belt Valletta, Joseph Muscat kellu jirreżenja minn Prim Ministru ta' Malta, flimkien miegħu irreżenja Chief of Staff tiegħu Keith Schembri. Fuq dan tal-aħħar saru diversi allegazzjonijiet anka xhieda fil-qorti brabta mal-assassinju ta' Caruana Galizia. F'dan il-perjodu l-eks Prim Ministru Laburista ħal premju tal-korruzzjoni għas-sena 2020. Reporters Without Borders spjegaw ukoll kif lura f'Jannar il-Qorti Maltija saħqet illi kienu nkissru drittijiet fundamentali tal-libertà tal-espressjoni meta għal sentejn sħaħ kemm il-darba ġie mnadda fil-monument tal-assedju il-kbir. Fir-rapport spikkat ir-referenza lejl meta ġurnalisti inkluż internazzjonali spiċċaw maqfula f'kamra fil-Berġa ta' Kastilja imsakrin minn irġiel qrib it-tmexxija Laburista illi ħadd ma kellu idea minn kienu. U minkejja l-bidla fit-tmexxija tal-Gvern, ir-Rule of Law f'Malta baqgħet tiġi deskritta bħala waħda dgħajfa u ta' sfida kbira għal ġurnalisti fil-pajjiż. Finalment ġie spjegat illi dan it-teddid issokta wkoll tul din is-sena b'numru ta' membri tal-medja jiġu imċaħda minn informazzjoni jew ma jkunux mistiedna għal press conferences.